Shalom, l-ewwel kelma li Kristur xoxt qal lill-Apost li meta qam mill-mewt. Jew ukoll l-isem ta' dar fil-komunità ġdida fiż-Żurriq li kienet inaugurata l-ġimgħa filgħodu. Din id-dar, b'investiment ta' 300,000 euro mill-Gvern, hija raba' waħda amministrata mid-Dar tal-Provvidenza u tielet waħda mill-proġett tal-Gvern Soċjetà Ġusta. Is-Segretarju Parlamentari għad-Drittijiet ta' Persuni b'Diżabilità Ġustin Karwana qalet li permezz tal-kollaborazzjoni bejn id-Dar tal-Provvidenza u l-proġett Soċjetà Ġusta, il-Gvern kien f'pożizzjoni li jagħti kontribut akbar. Kontribut li ma jinvolvix biss flus, iżda anke servizzi ta' appoġġ lil dawk li se jkunu qed jgħixu f'din id-dar li għall-bidu se tilqa' fiha 5 persuni b'diżabilità intellettwali. Karwana fissret din id-dar bħala l-bidu ta' vjaġġ ta' persuna b'diżabilità lejn ħajja indipendenti. Qalet ukoll li kull diżabilità għandha l-isfidi tagħha li jridu jiġu indirizzati b'mod individwali. Id-direttur tad-Dar tal-Provvidenza Father Martin Mikallef wera s-sodisfazzjon tiegħu għall-appoġġ li rċieva mingħand il-Gvern biex din id-dar minn ħolma saret realtà. Spjega kif issa l-pass li jmiss huwa li fil-ġimgħat li ġejjin jiġu identifikati 5 persuni b'diżabilità mill-Aġenzija Support biex isibu kenn u għajnuna f'din id-dar. Huwa sabiħ li l-persuni b'diżabilità jibqgħu jgħixu fil-komunitajiet tagħhom, fil-qalba tal-komunità għaliex hemmhekk jistgħu jipparteċipaw fl-attivitajiet li torganizza l-komunità, jistgħu ikollhom u jkabbru anke l-ħbiberiji ma' nies oħrajn, ikunu letteralment inklużi fis-soċjetà kif huwa dritt ta' kull persuna. Għall-okkażjoni ġie Malta Father Cyril Axelrod, saċerdot u awtur mill-Afrika t'isfel li jismu huwa sinonimu ma' ħafna pajjiżi. Għalkemm in-nieqes mis-smigħ u mid-dawl għandu viżjoni dwar persuni bħalu li jixtieq jaqsam ma' kull min jiltaqa'. Viżjoni msejsa fuq messaġġ pożittiv. Il-persuna b'diżabilità għandhom messaġġ importanti x'jagħtu lis-soċjetà kollha. U l-bnedmin jistgħu jaqsmu iktar ma' xulxin bid-differenzi kolli tagħna. Dak huwa l-messaġġ tiegħi.